Il-Partit Laburista għandu il-maġoranza ta' 65% tal-lokalitajiet madwar Malta Għawdex. Wara li s l-oħra daħlet il-reforma tal-Kunsilli Lokali fejn fuq periodu ta' sentejn saru l-elezzjoniet fil-lokalitajiet kollha. Bil-rizultat ta' s-sebt, il-Partit Laburista għandu maġoranza ferba u erbejn lokalità u l-Partit Nazjonalista ferba u 20 lokalità. Is-sebt li għadda l-Partit Laburista kiseb ma' 57% tal-voti l-elezzjonijiet tal-Kunsilju Lokali 2013 saru fit-33 lokalità wara li fl-Imdina ma kienx hemm bżonn elezzjoni u dan il-Kunsil għandu maġġoranza nazzjonalista. L-ikbar rebħiet sinifikanti għal partit Laburista kienu fil-lokalitajiet illi kellhom maġġoranza tal-Partit Nazzjonalista. Dawn huma Birkirkara u l-Melliħa il-li bidlu l-maġġoranza tagħhom wara l-elezzjoni tal-ġimgħa l-oħra għandhom tmexxija Laburista. Il-Partit Laburista dawwar il-maġranza favoreħu kol fl-imqabba tal-Pieta Santa Venera u l-Imtarfa, waqt li l-Partit Nazjonalista ma dawar ebda lokalita favortijaw. Fl-elezzjoniet tal kunstilli Lokali ta' Sena l-oħra illi saru f lokalità, lokalita, il-Partit Laburista kiseb maġranza ta' voti fl-awalat f-21 lokalita kontra l-14 tal-Partit Nazjonalista għal dawk il-li huma ta' voti fl ewwelat il-partit Laburista kien kiseb 56% tal-voti kontra 42% tal-Partit Nazzjonalista.